4 tiem biss wara li d-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali avża li mhux rakkomandat li jsir hawn minħabba żbroff ta' dranaġġ fil-bajja ta' Xlendi Fawdex u l-Mol tal-Fekruna fix-Xemxija, illum l-istess direttorat avża biex ma jsirx hawn fil-bajja ta' St. George f'San Ġiljan. L-avviż mid-direttorat ħareġ sigħat wara li rċieva diversi ilmenti mill-pubbliku dwar dranaġġ li hemm fil-baħar fuq in-naħa ta' Slipway. Għal-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar, One News għamel kuntatt mad-Direttorat għas-Saħħa Ambjentali fejn ikkonferma li kienu daħlulhom rapport dwar tniġġis f'din il-bajja. Popolazzjoni ilhom iġabluna minn filgħodu, bħalissa hemm xi ħaġa naħseb hemmhekk. San George waqgħet tgħidli. Il-bajja ta' San George hija. Il-bajja. Iżda minkejja li d-direttorat kien jaf bil-problema, sas-2 ta' wara nofsinhar l-avviż biex ma jsirx hawn f'dil bajja kien għadu ma ħareġ. Bil-konsegwenza li n-nies baqgħu jomu f'din il-bajja bid-dranaġġ evidenti fil-baħar. Meta One News insista li hemm nies jomu f'bajja mnizza, wara xi ħin nistennew fuq il-linja, ittieħdet id-deċiżjoni illi l-bajja tingħalaq u ngħatajna din it-tweġiba. Għajja ma tgħomu xejn, ta' sajal huwa jgħidu. Ilhom minn dolodu jiġabluna daw fuq l-affari. Okej, fisser il-bajja tingħalaq issa. Tingħalaq ejwa, ejwa ġur dak tingħalaq. Ma dejjem tħallu 4 tiem ta' tlieta. Madwar sija wara illi tkellimna mad-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali inħarġet stqarrija bid-Direttorat javża li sakemm joħroġ avviż ieħor mhux irrakkomandat li jsir hawn minħabba possibilità ta' żbroff ta' dranaġġ fil-bajja ta' St. George. Dan wassal biex in-nies ittellgħu minnu fih fuq ir-ramel bħaddiema mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma imorru fuq il-post sabiex innatfu dranaġġ. Id-Direttorat qal ukoll illi waħħal avviżi fil-post.